Li għandhom bejn il-11 u 12 sena għandhom l-opportunità joħolqu logħba tridimensjonali jew storja interattiva fi spirtu kompetittiv. Dan bħala parti mill-miżuri li qed jittieħdu sabiex l-istudenti kollha jitħarġu fl-ICT. Statistika tal-Matsek tindika biċ-ċar li dejjem inqas tfajliet qegħdin jażlu l-computing bħala suġġett fis-sekondarja. Is-sena li għaddiet in-numru ta' reġistrazzjonijiet tal-eżami tal-O-level tal-computing kien ta' kważi 800 tifel, filwaqt li kienu biss mal-450 tifla li applikaw. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo spjega li l-ħiliet fl-ICT huma essenzjali daqskemm hi l-ġlieda kontra l-illitterizmu u l-bżonn li l-edukazzjoni tirrifletti l-ħtiġijiet fid-dinja tax-xogħol. Huma wkoll ħiliet essenzjali fid-dawl li l-Gvern għandu lan li jintroduċi studji vokazzjonali. Sammi mal-ICT llum jidħol f'kull qasam. Issemmi li ma semmi għandek bżonn ħiliet fl-ICT u għalhekk huwa importanti li fost is-suġġetti vokazzjonali li se nkunu qed nofru fl-iskejjel tagħna barra dawk li diġà jeżistu se jkun propju fil-qasam tal-ICT biex jiksbu l-ħiliet meħtieġa ħalli mbagħad anke jkomplu l-istudji tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari għall kompetittività u tkabbir ekonomiku Edward Zammit Lewis kompla jispjega li xi kompetizzjoni ammirata speċifikament għal bniet. Għaliex jekk tara anke trend u l-istatistika huma biss terz jew kwart ta' dawk li japplikaw anke l-O-level fejn tidħol l-informatika u l-computing illi huma tfajliet. M'hemmx dubju li rridu nqajmu awareness f'dan is-settur huwa settur l-informatika importanti kemm bħala suġġett waħdu u kemm biex jarfu jużawh ma' ħwejjeġ oħra ma' professjonijiet u attivitajiet oħra ta' xogħol. Il-kompetizzjoni Only Girls Allowed hija miftuħa bejn it-2 ta' Ottubru u l-4 ta' Novembru. Biex jipparteċipaw il-bniet iridu jaqdu tim ta' 3. Skont tħarriġ li għamlet il-mita l-aktar temi li jinteressaw lil bniet ta' din l-età huma n-natura, il-moda u l-mużika. Għalhekk il-kompetizzjoni tiffoka propju fuq dawn it-temi. Il-parteċipanti jistgħu jkunu mill-iskola jew minn aqda bħall-Scouts jew nursery. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Mita Tony Sultana qal li din hija opportunità li l-istudenti sabiex ikunu kreattivi, investigattivi u aċċana għall-informazzjoni.